I Will Follow the Ship, il-proġett innovattiv imtella mill-artist Malti Matthew Attard u li qed jirrappreżenta lil Malta fil-Bijennale tal-Arti ta' Venezja. Il-padiljun tnieda mill-Ministru għall-Wirt Nazzjonali Owen Bonnici. Jiena nemmen illi dan il-Bijennale jkompli botta l-idea ta' Malta reattivament għandi Malpaċi huwa tema kontemporanja ħafna. Il-padiljun li għandna ta' pajjiżna li għandna f'Venezja huwa padiljun li bat messaġġ saħħa kontemporanju li għamil sensu ukoll siżmi tal-wirt. L-esebizzjoni ta' Matthew Attard twaħħad il-wirt kulturali Malti mat-teknoloġija tal-intelligenza artifiċjali. Il-padiljun ġie kummissjonat mill-Kunsill Malti għall-Arti u chairperson eżekuttiv Albert Marshall qal li l-artist Malti ġie fdat bl-ewwel padiljun solo ta' Malta fl-Bijennale di Venezja. Konċett huwa nobli, huwa innovattiv, huwa sobru, imma naħseb li r-reazzjoni tal-udjenzi li hawn fil-padiljun Venezja jidher li xogħol mhux biss qed jiġi apprezzat imma qed jiġi assoċjat ma' mod intimament relatat mal-wirt kulturali u storiku Malti. Matthew Attard esplora l-interazzjoni tal-graffiti tal-vapuri storiċi, it-tpinġija kontemporanja u t-teknoloġija diġitali. Ninsab kuntent immens b'reazzjoni pożittiva li kellna wara l-launch tal-Pavilion, onorat immens bil-fiduċja li ngħatajt biex intella dan ix-xogħol bħala il-Pavilion Malti waqt li manifestazzjoni importanti artistika. Il-Bijennale ta' Venezja jibqa' sejjer sal-24 ta' Novembru.